Il-proposti ewlenin għall-ewwel fażi ta' riforma fil-Qorti tal-Familja huma li l-Qorti tal-Familja tiġi stabbilita mill-ġdid b'kodiċi li jsaħħaħ il-liġijiet kollha tal-familja, jitwaqqaf bord tal-familja bi rwol importanti fil-bidu u tul il-proċess ta' medjazzjoni biex ma jitwalux il-proċeduri mingħajr bżonn. Ir-riforma tindirizza b'mod partikolari lit-tfal u tenfasizza li fl-interess ta' tfal għandu jkun hemm drittijiet u responsabbiltajiet ugwali għall-ġenituri u jiġu indirizzati kwistjonijiet ta' matul il-kawża marbuta mal-aċċess u l-manteniment. Dwar id-drittijiet u r-responsabbiltajiet tal-ġenituri fejn jidħlu tfal, qed titressaq rakkomandazzjoni biex għajr meta hemm indikazzjonijiet ta' abbuż, is-seta tal-ġenituri, il-kura u l-kustodja u r-residenza tkun ugwali. L-avukat Sharon Mizzi spjegat ukoll li r-riforma fil-Qorti tal-Familja tipproponi twaqqif ta' uffiċċju ta' sostenn fil-qorti magħmul minn professjonisti minn dixxiplini differenti biex jassisti lil persuni involuti fil-proċeduri tal-Qorti tal-Familja. Qalet ukoll li jrid jingħata iktar appoġġ lil vittmi tal-vjolenza domestika, jiġi ffaċilitat il-proċess tax-xogħliment tal-komunjoni tal-assi u jissaħħu r-riżorsi tal-professjonisti li jaħdmu fil-qasam. Identifikajna forsi ftit jew daqsxejn sitwazzjonijiet illi jistgħu jtawlu l-proċess u allura tinħarsu lejn soluzzjonijiet li bihom ikunu iktar effiċjenti illi jekk inti għandek rottura, jekk għandek separazzjoni, jekk għandek regolarizzazzjoni fejn jidħlu tfal, fejn jidħlu separazzjonijiet, fejn jidħlu kemm jista' jkun kull min ħajmis mal-qorti illi nippruvaw illi nwassluhom jieħdu ħajjithom lura f'kemm xejn żmien qasir. Ir-riforma tipproponi li biex jiġi assigurat li l-proċess ta' medjazzjoni ma jkunx wieħed interminabbli, issir emenda biex il-proċess ta' medjazzjoni jdum sa massimu ta' 6 seduti jew 8 xhur. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-Gvern qed jifhem u jrid jifhem iktar ir-realtajiet soċjali tan-nies, qal li l-prinċipju li jgwida lill-Gvern u dawk involuti fir-riforma tal-Qorti tal-Familja u l-interess tat-tfal u l-vuċi tagħhom. Hawnhekk qed nemendaw veru qed nemendaw liġi, qed nemendaw liġijiet, imma qed nitkellmu fuq emozzjonijiet tan-nies, nitkellmu fuq l-intimità tan-nies. Għalkemm ġeneralment il-każi u jiġu jkun bejn il-ġenituri ma ninsewx l-importanza tat-tfal, l-importanza li għandhom jingħataw li kull deċiżjoni għandha wkoll dejjem tkun fl-aħjar interessi tat-tfal. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal li din ir-riforma għandha lan li tindirizza realtajiet li l-aħħar li tmessew kien 22 sena ilu. Mandazzjonijiet li riżultaw mill-esperjenzi ta' diversi nies li ġarbu disgwid legali f'kuntest ta' familja u li wara wasalna biex ħriġna b'numru ta' rakkomandazzjonijiet li mhux biss ħarsu lejn l-aspett legali biex ngħidu hekk marbut mal-proċedura, imma anke s-sostenn li jkollhom bżonn dawn il-familji b'tali mod li nassiguraw li tuhom l-appoġġ neċessarju biex jgħaddu minn dawn is-sitwazzjonijiet bl-anqas diffikultà possibbli. Il-konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma fil-Qorti tal-Familja tagħlaq fil-11 ta' Novembru li ġej.